Waqt seduta oħra tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi, l-Inġinier Philip Borch, il-Manager attwali tad-Diviżjoni tal-Petroleum fl-Enemalta, wieġeb għal bosta mistoqsijiet bil-kliem ma nafx, speċjalment meta mistoqsi direttament dwar il-gasoil u l-fuel oil. Fejn jidħol fuel oil u gasoil, minix ir-raġel responsabbli għal kwalità tagħhom u allura ma nistax nirrispondi għal mistoqsija li qed tagħmilli. Mistoqsi dwar il-livell ta' salfer li kienu jaqbżu l-ispeċifikazzjonijiet neċessarji f'tank partikolari, Borch qal li huwa ma talabx għal raġuni dwar id-diskrepanza li rriżulta minn test tal-ieħor. L-inġinier fisser ukoll li meta konsenja ma kienx tkun bl-ispeċifikazzjonijiet neċessarji kienu jiżdiedu addittivi biex tiġi kif suppost. Hawnhekk id-deputat laburista Justin Caruana irrimarkat li dan kien ifisser li l-kumpaniji ma kienux qed iżommu mal-kuntratt u l-Enemalta kienet qed tidħol fi spejjeż oħra minħabba l-addittivi. Philip Borch wieġeb li kienu jkunu imposti multi bħala penali meta konsenji ma kienux ikunu bl-ispeċifikazzjonijiet neċessarji. Mistoqsi mid-deputat laburista Luciano Busuttil dwar il-proċedura tat-tenders, l-Inġinier Borch qal li d-dokumenti kienu jkunu fl-uffiċċju taċ-Chairman tal-Enemalta. U wastqar li d-dettalji ta' x'in jaslu l-offerti ma kienx ikun jafu u ħadd ma kien jieħu nota tal-offerti kollha li jkunu daħlu. Philip Borch spjega wkoll li meta kienu jirċievu l-offerti, f'ċertu każijiet kienet titħejja shortlist u kienu jsiru negozjati bejn l-Enemalta u l-kumpaniji b'mod individwali. Jiġifieri jekk aħna għandna kumpanija A u kumpanija B u forsi kumpanija C ukoll li ġew shortlisted biex isir in-negozjar magħhom ħanaraw min issa minnhom it-tlieta se jibqa' biex jagħti l-aħjar offerta. Kienu jisiru negozjati ma' kumpanija A. Mbagħad isiru ma' B. Ovvjament, individwalment. Fi żmien li ċ-Chairman tal-Enemalta kien William Spiteri Bailey, l-offerti kienu jaslu permezz ta' emails li kienu aċċessibbli biss permezz ta' password mingħand il-mita. Borch qal li ċ-Chairman kien jakkwista l-password minn qabel u dan ma kienx isir quddiem il-kumplament tal-Kumitat. Borch qal li ma jafx jekk kienu ikunu printjati l-offerti kollha u stqar li fl-aħħar tal-laqgħa ma kienx issir it-telefonata mal-mita biex l-account jerġa' jkun illokjat min-naħa tagħhom. Meta tiġi konkluża l-laqgħa fi żmien fejn kien hawn l-email tal-mita biex niftehmu. Suppost li wara li tkun deċiża, iċ-chairman għandu jerġa' jċempel lill-mita biex ibidlu l-password. Di dejjem saret. Ma nafx. Qudiemkom. Ma kienx isir qudiemkom. Le, nitilqu u ssiru. Waqt ix-xhieda tiegħu, Borch semma li darba ċ-Chairman tal-Enemalta Alex Tranter kaxkru miegħu biex imorru jiklu l-imdina flimkien oħrajn li setgħu kienu rappreżentanti ta' Tozza u Trafigura. Borch qal li ma jiftakarx jekk preżenti wkoll kienx hemm George Farrugia, il-persuna li ngħata l-proklama fil-każ li għaddej quddiem il-qorti dwar l-iskandlu tax-xiri taż-żejt. Iżda l-Inġinier Philip Borch qal li George Farrugia ġieli kien imur fl-uffiċini tagħhom biex jgħidulhom hello. Is-Segretarju Parlamentari Owen Bonnici ilmenta kif Borch huwa t-tieni persuna li qed jidher quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi li ma jiftakar xejn dwar ma' min kien mar jiekol, fejn u min ħallas. Wara Borch kien imiss li tibda tinstema' x-xhieda ta' Janice Merċieqa li tokkupa l-kariga ta' Financial Risk Officer u membru fir-Risk Management Committee. Hija kkonfermat li ġieli iltaqat ma' George Farrugia iżda ma tiftakarx fuq xiex kienu tkellmu. Dwar l-email li kien bat l-ex-Ministru responsabbli mill-Enemalta Austin Gatt lill-Procurement Committee f'Novembru tal-2009, Merċieqa qalet li din ma kellix direzzjoni politika u r-Risk Management Committee m'għamel l-ebda kontestazzjoni għal dak li kien kiteb il-Ministru Austin Gatt fl-istess email biex isir hedging fuq perjodu ta' 4 snin. Meta l-membri tal-Kumitat staqsew lil Merċieqa dwar l-opinjoni tagħha fuq ir-rapport tal-Awditur Ġenerali, Merċieqa qalet li m'għandha l-ebda kumment x'tagħmel. Il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi aġġorna l-nhar it-Tnejn li ġej fejn mistennija tkompli tagħti x-xhieda tagħha Janice Merċieqa.